l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fl-ewwel xahar mindu ddaħal fis-seħħ is-servizz bl-aħlas tal-ferries bej il-Belt u l-Kottonera u bej il-Belt u Taslima ġiet irreġistrata żieda sostanzjali minn ċifri li kiseb One News mill-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi ħareġ li f'Jannar li għadda kien hemm żieda ta' aktar minn 6,700 passiġġier meta jitqabblu ma' dawk tal-istess xahar sena qabel. Dan hekk kif fl-ewwel xahar ta' din is-sena telu kważi 70,000 passiġġier waqt li f'Jannar ta' sena l-oħra l-ammont totali ta' passiġġieri kien ta' ftit inqas minn 63,000. Din iż-żieda kienet irreġistrata prattikament f'perjodu ta' ġimagħtej biss. La darba jitqies li ħlas tan-nol tal-ferries ġie eliminat għal min għandu it-tal-linja kart minn nofs dak ix-xahar. F'Jannar li għadda il-passiġġieri li qabdu l-ferry bejn Kottonera u l-Belt Valletta u viċi versa laħqu kważi 35,800 passiġġier. Dan ifisser differenza ta' aktar minn 9,700 hekk kif Jannar ta' sena l-oħra l-ammont kien ta' aktar minn 62,000 passiġġier. Dan fil-waqt li f'Jannar li għadda il-passiġġieri minn Taslima għal Belt Valletta u viċi versa kienu jammontaw għal kważi 34,000. Dan bil-maqlub fisser nuqqas ta' kważi 3,000 passiġġier fuq l-istess xahar is-sena l-oħra. Kelliema għall-Ministeru spjegaw ma' dan l-istazzjon kif ir-rotta bejn il-Kottonera u l-Belt Valletta iġġor l-iżjed ċittadini lokali, inkluż eluf b'impjieg fil-kapitali, waqt li rotta l-oħra bejn Taslima u l-Belt Valletta fil-port ta' Marsamxett tattira l-aktar turisti iżjed minn kollox. Din l-inizjattiva soċjali daqskemm hi ambjentali ġiet introdotta mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela f'nofs ix-xahar imsemmi, eżattament fl-14 ta' Jannar li għadda. Dan bl-istess mod kif mill-ewwel ta' Ottubru tal-2022 ċittadini fil-possess tal-linja kart ma jħallsu xejn għal vjaġġi f'tal-linja bħala parti mis-servizzi tat trasport pubbliku. Dan kien għamilna wieħed minn żewġ pajjiżi biss fl-Unjoni Ewropea fejn it-trasport pubbliku u b'xejn u issa qed ikompli jissaħħaħ inkluż bil-miżura tal-ferries b'xejn.